Roberta Metsola reġgħet ġiet eletta bħala President tal-Parlament Ewropew. Dan wara li ġabet il-maġġoranza assoluta fl-ewwel round minn 4 li kienu skedati għall-elezzjoni tal-lum. Kollox għal din l-elezzjoni ivvutaw 699 membru parlamentari Ewropew, li minnhom kien hemm 623 vot validu. Għal kariga ta' President tal-Parlament Ewropew, Metsola kienet ikkontestata mill-membru tal-Parlament Ewropew Spanjola Irene Montero. Il-membru parlamentari Ewropew Maltija kisbet 562 vot li jammontaw għal ftit iżjed minn 90% tal-voti li ntefgħu. Min-naħa tagħha Montero kisbet 61 vot. B'dan il-vot, Metsola hija t-tieni persuna fl-istorja tal-Parlament Ewropew li ngħatat il-fiduċja għat-tieni mandat infila, iżda l-ewwel mara f'dan ir-rigward. Hi wkoll it-tielet mara li tisservi f'dan ir-rwol. Dan huwa li f'Jannar tal-2022 Metsola kienet ġabet il-maġġoranza tal-voti fost il-membri parlamentari Ewropej u welbet l-isfida minn żewġ kandidati oħrajn. Metsola kienet innominata bħala kandidata uffiċjali tal-grupp tal-Partit Popolari Ewropew, l-IPP, li wara l-elezzjoni ta' Ġunju li għadda reġa' ġie konfermat bħala l-akbar grupp fl-istituzzjoni. F'ewwel diskors tagħha bħala President tal-Parlament Ewropew, Metsola laqgħet dan ir-riżultat fil-waqt li tenniet li se taħdem ta' kuljum biex tilħaq l-aspettattivi ħalli l-Ewropa tkun aktar aċċessibbli għal kulħadd. Hija anke tal-kontribut li dawk kollha li ħadmu biex jibnu l-Unjoni Ewropea fuq il-prinċipji demokratiċi u tal-ugwaljanza, fejn anke referit għal President Emertu Edi Fenekadami. Metsola anke sostniet l-importanza li l-Unjoni Ewropea tibqa' indipendenti, stabbli u li tagħti soluzzjonijiet fil-ġlieda kontra l-klima. Spjegat li se toħloq qafas ġdid ta' sigurtà u difiża. Hawn tkellmet ukoll dwar il-bżonn li l-Unjoni Ewropea timplementa leġiżlazzjoni dwar l-immigrazzjoni u l-ażil. Fl-intervent tagħha hi wkoll sostniet li hemm diskriminazzjoni kontra n-nisa u l-persuni b'diżabilità. Il-President appellat ukoll għal difiża sona tal-Istat ta' dritt, appoġġ kontinwu għall-Ukrajna, dik li sejħet paċi sostenibbli fil-Lvant Nofsani, semplifikazzjoni tal-burokrazija u protezzjoni aktar b'saħħitha tad-drittijiet soċjali. Eżatt wara li ġiet eletta, il-Ministru għall-Affarijiet Barranini Imborġ bat jawgura li Roberta Metsola sentejn nofs ġejjin. Huwa spjega li din is-sena hija sena storika għal Malta għal 3 raġunijiet. L-ewwel raġuni għaliex Malta hija membru elett fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda. It-tieni raġuni għaliex Malta għandha l-Presidenza tal-OSCE u t-tielet raġuni issa li mara Maltija qed tmexxi l-Parlament Ewropew. U temm jgħid li l-ħidma standa tkun konġunta ħalli jonqsu l-vjolenza u tonqos il-gwerra. Jien Francesco Borġ flimkien mal-kollega tiegħi Elix Borġ minn Strasburgu nibgħat il-linja lura fl-istudju.